Alla fl-Antik Testament għall il-bniedem biex ma jagħmel ġbija tiegħu. Għaliex? Għax kien Alla li jagħmel ġbija tiegħu, għamel lill-bniedem. L-raġel u l-mara maħluqin fl-imkien f'relazzjoni waħda ta' mħabba. Mela jekk ix-xitan irnexxielu jkisser din laqda ta' mħabba bejn ir-raġel u l-mara fi żwieġ fil-familja, ikisser l-immaġni ta' Alla fid-dinja. Ix-xitan għax hu mibeda jobot l-imħabba, allura jkisser din l-immaġni ta' Alla billi jkisser l-żwieġ u l-familja. Irrid noqgħdu attenti mela SSTA. Id-dnub dak kollha l-affarijiet li semmejt qabel huma dnub fil-ħajja tagħna, dak is-sitwazzjonijiet. U x-xitan ikkissru l-imħabba, iż-żwieġ u l-għaqda fil-familja. Allura SSTA, jekk il-bniedem illum il-ġurnata jitla f'ambjenti ta' tkissir, ta' tifrik fi żwieġ u fil-familja, fin-nuqqas ta' għaqda, allura ħbib, hemmhekk qegħdin ngħidu lill-bniedem bil-mod il-mod jibda jonqos mill-għarfien tal-imħabba vera, għax huwa fil-familja l-bniedem jibda jtallem iħobb hemmhekk huwa l-ewwel post tal-imħabba, u jibda jitlef il-kapaċità li jħobb. U jekk jitlef il-kapaċità li jħobb allura mbagħad anke fis-soċjetà tagħna SSTA. Kif is-soċjetà tagħna tibda titkissrilha l-familja. Kif tibda titkissrilha l-familja? Is-soċjetà tibda titkisser. Tibda titkisser, jgħidu x'jgħidu politiċi li ma jaqblux ma' din il-ħaġa, jgħidu x'jgħidu dawk li jridu d-divorzju, jgħidu x'jgħidu dawk li ma jemnux din il-ħaġa, il-verità hija di. Kif titkisser il-familja, tibda titkisser is-soċjetà. Dak huwa l-mod naturali kif Alla ħalaq il-bniedem u kif rid li s-soċjetà li tkun ibbażata fuq familja u l-familja hija mibnija fuq żwieġ bejn raġel u mara. Għall-laqda ta' bejniethom u għat-trasmissjoni tal-ħajja. Darba saret konferenza internazzjonali f'Malta dwar il-familja u ħarġu b'konklużjoni li ma jistgħux jiddefinixxu x'inhi familja. Daqshekk hija serja SSTA is-sitwazzjoni tagħna. Għax illum dil-familja rridu nġebduha ħalli jippruvaw ndaħlu kollox u nikkuntentaw il kulħadd biha, anke m'hemm mhux familja. Daqshekk m'aħniex qegħdin inkissru lil xi ħadd, imma fejn l-affarijiet mhumiex tajbin, irid ngħidu mhumiex tajbin. Mhux nwessaw kollox biex kollox ikun tajjeb, għax hekk qegħdin nagħmlu llum il-ġurnata. Inwessaw kollox biex kollox ikun tajjeb. Biex kulħadd kif jifhimha hu jsib postu jħossu komdu, jħossu tajjeb, ma jħossu l-kuxjenza qed ċanfru. U jara li tajba. U allura ngħaddu liġijiet fejn jaqblilna ngħidu dik familja, fejn jaqblilna ngħidu dik lex ħafna drabi skont kif jimxu l-finanzi, mexxu l-affarijiet dik il-verità. Irridu niftħu għajnejna SSTA, qegħdin nintelqu. F'Malta qegħdin ngħaddu minn bidliet radikali kulturali fini jekk qatt m'għandniex bidliet leġislattivi li diġà għandna xi ftit, però kulturalment qed ikollna ċerti bidliet. Il-mod kif qed naħsbu, il-mod kif qed nirraġunaw, l-influss ta' xi tiġri f'pajjiżi oħra madwarna fl-Unjoni Ewropea u f'postijiet oħra qegħdin jaħkmu l-mentalità tagħna l-Maltin brata maġla. Mhix qed ngħidha biex noqogħdu nibżgħu isna ma nafx xiex, qed ngħidha biex naffrontaw ir-realtà. Għaliex aħna bħala Knisja irridu naraw x'nagħmlu. Jiena konvint li ħafna drabi f'ċerti ċirkustanzi is-soluzzjoni fejn din hemm nuqqas ta' għaqda fil-familja, fejn hemm daw il-viżjonijiet hekk imsejħa ġodda li ħer sejħulhom viżjonijiet żbaljati ta' dak li hija familja. Is-soluzzjoni hi l-konverżjoni. Ma nistgħux inkomplu nippruvaw nraqqu SSTA. Irridu ninbidlu mill-qalb tagħna. Il-messaġġ tal-Vanġelu huwa ċar, indmu u emmnu. U din dan nuqqas ta' għaqda li għandna fil-familja rridu nindmu u rridu nemmnu fil-Vanġelu. Għaliex